L-importanti huwa dan, illi dak li nemmnu fih, aħna nibqgħu nemmnu fih. Għaliex jekk ma nkunux aħna, min ser jemmen fih f'pajjiżna? Min ser jimbotta il-prinċipji u l-valuri illi nemmnu fihom aħna? Jiena ngħid li dak il-partit għandu jibqa' il-Partit Nazzjonalista. Allura kunu gburin illi jintkom temmnu f'dan il-partit li issapportjajtu lil dan il-partit u li jintkom parti minn dak li jirrappreżenta il-Partit Nazzjonalista. Kulħadd jaf li wara l-elezzjoni ġenerali tal-bidu ta' dan ix-xahar, il-Partit Nazzjonalista qiegħed fi stadju ta' tranzizzjoni. Iżda minkejja li qiegħed fi stadju ta' tranzizzjoni, jiena rrid nibgħat messaġġ li l-partit jibqa' partit b'saħħtu, partit organizzat, partit illi jiffunzjona u partit illi mill-ewwel ġurnata huwa kapaċi illi jkun oppożizzjoni effettiva. Għaliex? Għaliex aħna partit illi xorta nibqgħu partit kbir u rridu nuru lil kulħadd illi aħna lesti nagħtu vuċi lin-nies illi taw il-vot tagħhom lilna. Jiena nemmen illi fis-sustanza diġà hemm żwieġ, diġà qiegħed hemm u la qiegħed hemm trid tirrikonoxxih. Jiena nifhem li din hija deċiżjoni delikata, speċjalment għall-Partit Nazzjonalista, speċjalment għall-votanti tal-Partit Nazzjonalista, ma l-messaġġ tiegħi huwa dan. Messaġġ tiegħi huwa din hija xi ħaġa li diġà teżisti fis-sustanza. Jiena personalment diġà ġejt mistieden aktar minn darba ċerimonji ta' unjoni ċivili bejn persuni tal-istess sess. Ovvjament, immur, mhux ser ngħid ma mmurx jekk inti tiġi mistieden minn xi ħadd li tafu huma żwieġ. Hija ċerimonja ta' żwieġ, hija festa ta' mħabba, hija festa illi daqs li kieku mort tiġ normali. Din hija xi ħaġa illi hija realtà f'pajjiżna. U l-Partit Nazzjonalista qiegħed jaċċetta illi din hija realtà u allura fil-grupp parlamentari iddeċidejna illi din ir-realtà nirrikonoxxuha billi anki aħna nkunu favur tagħha fil-Parlament. Id-deċiżjoni tiegħi hija deċiżjoni illi tirrifletti dak li jiena nemmen fih. Jiena tkellimt ħafna f'dawn l-aħħar 4 snin fuq l-irġulija, fuq is-sens ta' maturità, ta' responsabbiltà, ta' dinjità u fuq dak li aħna sejjaħnilha bħala tmexxija tajba. Good governance. Good governance, tmexxija tajba, ma tridx titkellem biss fuqha, imma trid anki issarrafa fil-prattika. Wara jiena ħassejt b'sens ta' responsabbiltà illi l-riżultat kien dak illi kien, jien kelli nerfa' r-responsabbiltà. U nerfa' r-responsabbiltà billi jiena inċedi posti għaliex l-affarijiet hekk imorru. Mhux aktar issa 800 ruħ, mhux aktar 1500 ruħ, imma madwar 20,000 ruħ jekk jixtiequ huma jistgħu jiġu u jivvutaw għal kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Dik hi inklużjoni, dik hi il-mod ta' kif il-politika tassew nagħmluha politika n-nies. Il-ħolma tiegħi li l-Partit Nazzjonalista jsir mill-ġdid partit tan-nies. U dan hu r-riżultat ta' dik il-ħidma. Biex dan isir deni aħna għamilna regoli ġodda ġew approvati mill-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista propju il-ġimgħa illi għaddiet fl-laqgħa li saret nhar it-tnejn illi għadda, issa dawn l-istess regoli rridu napprovawhom mill-Kunsill Ġenerali.